Vera. Però Vera non conosciamo il programma, eh? E sai, messo il jukebox. Jukebox! Bella, il jukebox ta' sibtek isimha magħha. Inti l-jukebox fiha ħafna mużika differenti. Kont tmorru fil-jukebox intom? Le. Mhux ta' żmien. Mhux ta' żmien, nafi. Jien niftakara ftit żgħira. Kemm ftit żgħira xi kultant mhux daqs narajt. Ftit żgħira, ma? Imma jiena kont imur il-każin nitfa' nitfa'. Imma mhux tal-belt dam u l-każin nibil-jukebox. Kemm għandek żmien, eh? Ui, 38. Daqshekk. Ħadha laqgħu. Ewwija ħadha laqgħu. Isma' hemm snin jagħmel differenza. Imma jien niftakarni jew għax jiena dejjem kont hekk niddeffess. Kont noħol flus apposta ħadd nisma' diski. U jekk xi ħadd rej 37 għandek. Ewwija ħanat 38. Tagħmilx bħal Tamara tal-ġimgħa l-oħra xi kwarta. Ikabbar sena dejjem. Ikabbar sena dejjem ikabbar sena. Issa ma tara 38 39 hekk dejjem. Mela, il-jukebox tagħna għandha diski kanzunetti differenti ġifieri iktar ma taqtaw iktar aħjar, kull ma tru tagħmlu nuruhom, tisimgħu l-kanzunetta, tiġu tiġru, xtieħdu kapsula, tajdu l-isem, alright, u mbagħad tuħdu waħdejkom fuq il-futur. Kulħadd jilha bil-isem bil-fors nistgħu nkomplu d-diska. Mhux grupp. Le, mhux teams, kulħadd individwali. Preparati. L-isem ta' d-diska. Il-bis li slipper. Bidlet, preparata. Mela. Ta' ġirija. Trid tiġri, eh? Jew irsistu tlieta, tnejn, wieħed, titlaq ġuħ. Tlaqna! Forsi għajda fil-diska. Jina minn xajba. Għasjen. Għan istaġa bjas għallin. Għan iħuċan. Iħuċan. Parla mi. Parla mi, ma non parla mi, no. No. Non ti parla. Parla solo. Tlieta, għan samal kom bieċoħra. Genissima. Għan samal kom bieċoħra, forsi ġaħat jaqta. Forsi tiġi fil-diska. Għaxa kohana, jtista. Għara bum bum bum, jgħajt l-isem. Bongo, ejwa! Bongo, cha cha cha, hat ma taħħa. Bongo, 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 li abbozzuri għabtit l-spaghetti. U popolari di, eh? E mu, ma rimik, taħħa, ma u kol. Tlaqna li jvis. Weja. Ma l-issem, u. Ma l-grabi, eh? Shivers! Gajda! Tenni, brava! Brava, brava! Ew, li kolma laħtar! Ta' maħna, daj! Ela, għali, għali! Ela, xoħn di klapp il-kar? Jina, il-bibini! One, two! Jien l-annej u viva Malta! Kem toġob li di, kem nimbaran fija, li mi flana! Ma jgħu ċi. Le! Nejt ju luk! Mekin trainer, ma mekin trainer! Bra, mu kiexi għalek bani. Ma jgħu ċi. Għaskem il-darba l-usaf l-istori. U vrindu, ma da' għamlu, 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 Tlaqna li jmiss se jaki, ta' zmilek di. Għalli bħu niftakar. Futlu! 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 Fejkinu ħajmurru tamara u darinza. Lokaw.
prova. Eħe, xoċien bħala jidun? Jena bħala. Kejt jider strabbi sven ħafana u lala, ta? Ha, la minin, la kejt eja. Ħafana u lala, ta? Kejt, ma naħx. Kejt, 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 Ha tajda, ija, kiet, ija. Cause girls just wanna have fun. Cindy Lopez, Cindy Lopez. Tajem, huja, huja, huja. Cause girls just wanna have fun. Not Dua Lipa's. Tal-Eurovision, Shady Lady. Eh? Najd, għabe, Shady Lady. Tajba! Tajba! Għax dikiret tajba. Jaxat, eh? Jaxat. Jaxat. Eurovision, mela, tlana li miss! Anki naw film partikolari ta' Julia Roberts, u xek? Ej, ħajajda! Pretty woman! Pretty woman! Magnissa! Kiko għandim pokki. Magnissa! Sidi vera faċi. Pretty woman! Kut romantic! Mela jina, ma jrex jikun bajist, ma kiet, għad wahda. Wahda? Sissa smani, naħseb ma kelli l-ħat li għad ma kelli wahda. Le, zomma, zomma, zomma. Mela, bla kafe. Mela, tlana li mis. Bla kafe għane, fajn. Ejjo, għara, xeri lejdi. Xeri, xeri lejdi, l-għad tajba. Ejjo, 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 Isso scuri a cor, Vanessa, per football. Bella, nishtiq mela hawnhekk ftakart fit-tim tal-Kalbros. Nselli għal kulħadd tal-Xanis Xana għal Charles u għal Sonja għaliex għandi tislija minn Andanita u di tfakkarni fiha. Illum qalbek Sonja, eh? Għandi l-kit, għandi l-Danita, ġifieri. Helwin Wis. Kollha tħobbhom, insomma, għal kulħadd. Grazzi lill-tim kollu tal-Kalbros. Mela, ħana d-dua li, mis ħana kem għandhom. Sissa, sissa. Sissa rajjenu. Inta għandek t-nejn? Jismani. Jismani, jena s-soltu mur-ħazin f'daw il-tibta. Rajjen, eh, sissa. Rajjen u għarrabi. Fadalna l-axħar wahda. Determina kollox li. Ejja, jena l-axħar wahda. Ġani ġidrom, jja. Uwejja, drom. Makarena! Makarena! Min ħada? Danita, Danita! Drejt maħ! Xi siva? Makarena! Makarena! Ejja, ċaġe! Drejt maħ! L-iktar li tħabbad li ekki! Għali! Makarena! Makarena! Għaj kolla naqqu għawnek imma drog. Għedin parita rajin u Danita, proċa teja. U l-istess parita għalli. Għalli. Għatfossu kom tajjeb. Għedin parita u koll. Tamara u kilt. Għagħabu wahda bis. Għanna ħafna parita. Għammorru. Ifakru għom. Rikward. Xistaw jessem bat għanni ktar affarijiet. Għanna sorfu zoħra.